Issa din is-sena għandna lill-familja Fenech u l-familja Mallia, ġifieri George Fenech u Gilbert, it-tifel tiegħu, u fuq in-naħa l-oħra għandna lill-Joseph Mallia u t-tifla tiegħu Henriette Mallia. Naturalment, id-differenza li hemm bejn dawna ż-żewġ familji hi li familja li trabbiet bħal George Fenech li trabba fit-tradizzjoni ta' dik Taljana li xmar studja l-Italja u anke ġab miegħu ċerta teknika interessanti ħafna fil-pajżaġġ Malti. U Gilbert kompla fuq il-passi tal-papa tiegħu. Fuq in-naħa l-oħra, Joseph Mallia mar studja l-Ingilterra u esperimenta ħafna anke f'dawk iż-żminijiet meta l-Ingilterra kien hemm il-boom tal-pop art u l-op art. U allura meta ġie Malta ġie frisk dawn l-idejat u kompla jiżvilupphom anke kien ukoll ipinġi l-pajżaġġ, però għadda l-arti astratta kif qegħdin naraw. It-tifla tiegħu Henriette illi studjat iktar l-arti grafika l-art industriali, fix-xogħol tagħha jinħass ukoll dal-element qawwi ta' kuluri u anke forom illi huma wkoll distinti minn dawk tal-papa tagħha. Qabel dan kellna tliet snin oħra ta' arti, dak kien l-uffokat fejn kien ikollok pittur jew skultur ta' ċerta maturità u tipprova tagħżel tnejn tlieta oħra li jkunu aktar junior, qed torbot tlieta fl-istess kien allura għandek storja tal-arti Maltija fil-qosor. Għazet dak il-proġett jisu tal-limna minnu, għurnax, għallura għanna morru passiħor, fenta l-impat tal-familji Malti, xorta għettara ġenerazzjoni ta' ċerta jeta u uħra ktar zaħzuwa, u għadin id-darba għandek la għannet recognition li l-familji Malti taw kontribut fl-arti viziva, bħalma kien l-familji Malti li taw kontribut fl-arti muzikali, familja Nani, familja Buġeja, familja Vella, Kamilleri, tajjeb, dik nafuhom, però fl-arti ma kienx jagħtaw. Alla ettara t-Ispanja kważi ma' 70 sena storja tal-arti qabel il-gwerra l-anzjani. Tajjeb, sissa kellna l-Mikel Primo, Kamilleri, Antoine, u għandna l-Mallija u George Fenech. Dan twildu qabel il-gwerra. Alla kien influenzati kondizzjonati kemm iż-żminijiet ta' dak iż-żmien, kemm dik li jgħalti, kemm naturalment entità soċjali, politiko-soċjali tal-ambjent. U li jidhom, però, qegħdin telgħu fi żminijiet oħra. L-arti żviluppat, l-idea tal-arti żviluppa, media żviluppa, però iktar mill-wirja, għax il-wirja tagħmel xahrejn lu tgħaddi, huwa l-ktieb illi jinfluwenza. U meta jkollok it-tliet kolba s'issa tlieta minn pjanati, pratika qed taqgħad sitt familji tnaxil l-artist, imma dħalna f'entitajiet storja tal-arti għall-ewwel darba qed niżviluppaw dik it-tema. Dak huwa l-pass li bnejna fuq l-ewwel proġett.